Fil-Gżira unċija biżwid l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg tenna li Gvern Nazzjonalista jibni sptar ġdid bil-aqwa teknoloġija u helipad. Għalli l-Partit Nazzjonalista għandu 110 proposti għal Għawdex, fosthom li ċentru tas-saħħa fir-Rabat jibda jinfetaħ 24 sija kuljum. Wijat investiment ta' 7 miljun euro biex jitkabbar il-port tal-Imġar ta' Ċirkewwa u fis-South Key. Gvern ġdid Nazzjonalista jinvesti f'żewġ vapuri totalment ġodda bejn Malta u Għawdex, wieħed għal passiġġiera u wieħed għal merkanzija. Għaliex aħna nafu id-domanda u r-realtajiet illi hawn bejn Malta u Għawdex u għalhekk irridu nassiguraw illi dawn isiru f'ħinhom u f'waqthom. Għalli dawn il-vapuri kunu lesti sal-2029. Wieħed ukoll l-MV Gawdos jiġi mammar b'hoistable decks bħal vapuri oħra. Għalli Gvern Nazzjonalista jisaħħaħ is-servizz tal-fast ferry biex jilħaq mad-domanda fosthom traġitti li jsiru kull nofsija f'ħinijiet popolari. Ippropona wkoll il-vapuri jkollhom calming rooms għal persuni tfal bl-awtiżmu. Ippropona wkoll servizz aktar aċċessibbli tal-karozzi tal-linja fl-Irħula u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bi flotta elettrifikata. Għalli Gvern Nazzjonalista jagħmel il-breakwater ta' Malsarforn u f'5 snin isiru 150 km ta' toroq. Wieħed ukoll fond ta' 9 miljun euro għal teatri, ċentri kulturali, swali komunitari u dawk tal-arti biex tissaħħaħ il-kultura f'Għawdex. Dr. Borg qal li lotja ta' studenti li jistudjaw Malta tola għal 400 euro fix-xahar u wieħed investiment f'ċentri taż-żgħażagħ. Iddedikajt ruħi flimkien mat-tim li hemm jaħdem fuq il-proposti ta' Għawdex biex propju niddedikaw fond għal dan il-għan biex iż-żgħażagħ ħawċin ikunu jistgħu gawdu l-xulxin ġewwa Għawdex stess, f'ċentri ġol qalba tar-raħal ta' Għawdex u għalhekk se niddedikaw propju fond ta' 2 miljuni għaċ-ċentri taż-żgħażagħ. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Gvern Nazzjonalista jsaħħaħ l-operat tal-kampus tal-Università ta' Malta f'Għawdex biex joffri aktar korsijiet b'attenzjoni fuq suġġetti STEAM. Wieħed ukoll il-kampus ikun attrezzat għal video conferencing fiċ-ċirkostanza li studenti ma jistgħux jaqsmu l-fliegu minħabba l-maltemp. Wieħed ukoll l-estensjoni tal-iskola f'Tasannat fosthom b'hydrotherapy pool u sensory open space.